L-editorjal tal-Gazzetta Malta Today kompla ma jħsib li għaddit il-Kamra tal-Kummerċ biex ma jsirx tfixkil u ħsara biex Malta tikseb fondi Ewropej għal proġett tal-pipeline tal-gass. L-editur tal-Malta Today kiteb hekk fl-istess ġimgħa lill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli saħqet li il-pipeline tal-gass li minnu eventwalment hemm il-ħsieb li jgħaddi l-idroġenu ma jimmaterjalizzax, Malta tibqa' marbuta ma' użu ta' sorsi oħra li jħammġu iżjed l-ambjent. Malta fil-fatt kisbet deroga mill-Unjoni Ewropea biex il-proġett tal-pipeline propost mill-Gvern Malti ikun rikonoxxut bħala proġett ta' interess komuni għall-Ewropa. L-editur tal-Malta Today innota kif l-istqarrija tal-Kamra tal-Kummerċ appellat għall-interess nazzjonali qabel il-partiġaniżmu politiku. L-istqarrija mill-Kamra tal-Kummerċ ħarġet wara li Matthew Caruana Galizia kritika il-pjan li l-Unjoni Ewropea tiffinanzja il-pjan tal-pipeline tal-gass ta' Malta. Ma Matthew Caruana Galizia kompla jrowwaħ il-Partit Nazzjonalista hekk kif il-Partit ta' Bernard Grech attakka il-proġett tal-Power Station tal-gass. Power Station li tiġġenera l-elettriku b'enerġija ferm iżjed nadifa minn dak li kien jintuża fi żmien gonzipien il-heavy fuel oil. L-editur tal-Malta Today ukoll innota l-attakk tal-Oppożizzjoni Nazzjonalista fuq proġett ta' fejda. Il-Malta Today innutat ukoll il-pjanijiet ta' Malta li huma konformi ma' dawk tal-Unjoni Ewropea li sal-2050 pajjiżna jkun ħieles mill-karbonju. Hawnhekk l-editur tal-Gazzetta innota wkoll li l-Gvern lest li jerfa' il-piż taż-żieda fil-prezz tal-enerġija li ġej minn barra u bekk Malta ma jiġrilix bħal ġirien Ewropej fejn ċittadini ta' stati membri oħra raw żieda qawwija f'daqqa fil-prezzijiet tal-enerġija. Al kontrarju tal-pajjiżi Ewropej oħra, Malta żammet prezz stabbli fil-qasam tal-enerġija, xi ħaġa li l-kap tal-Oppożizzjoni derċar li ma jagħmilx jekk ikun Prim Ministru meta kien ikkonferma li l-affarijiet jolgħu minn barra, il-piż u x-xokk tal-prezz għoli jitfgħu fuq iċ-ċittadin. L-Ewropa qed naraw li l-prezzijiet tal-elettriku l-fuel qed jogħlew hawn kriżi tal-enerġija u l-gass, kemm inti mħasseb dwar dan? L-ewwel ħaġa rigward il-prezzijiet, meta l-prezzijiet bħalma ġara fl-2008, 2009, 2010, 11 u 12 jolew internazzjonalment jolew għal kulħadd.